The local traveller would like to thank Visit Gozo, Motopoint, Kazan Mamo Insurance, Enemed, Mecca Marine, Highfield and Mercury, Ministry for the Economy, European Funds and Lands, Ministry for the Environment, Energy and Enterprise. يا واحدة قلب الناس اللوم عنا دور فاودش لوكاليتا اللي كل من يعيش فيها يستا يفتحر اللي يقعد فوق بلاتيو من الأكتر أولين فاودش فدوت من الإسبح اللي منهم تراسيو الفليغو والمالتا يو الودين تالمدوار يو الكمبلمنت تاودش fil-qalba tan-nadur il-Bazilika ta' San Pietru u San Pawl li għan-nadurin hija l-aktar ħaġa għall-qalbhom. Apparti l-karnival s'intendi, illi għandu anke elementi ta' folklor illi ma tantx għadek issibhom minnhom il-ġurnata. Fil-pjazza niltaqa' ma' Daniel Mejlaq, naduri li għaf ħafna dwar in-nadur, u llum se jdawarni. Għazgulli għal-ġojjel. Dire ġat imbniet, kienet iġġarfet, mbagħad ġat imbniet, jew kemm hija? L-ewwel misja parrokjali imbniet ftit wara l-1690. Okej. Għaliex meta kienet saret parroċċa fl-1688. Imbagħad fl-1760 bdiet tinbena knisja li għandna llum għaliex kienet żgħira wisq l-oħra għall-popolazzjoni li qiegħda tikber. Imbagħad fl-1915 tkabbret għal kif hija llum, żdiedet il-faċċata, in-navi u l-kopla. Imma essenzjalment il-knisja il-korsija għadha l-antika tal-1760-1804 ħadet 44 sena biex. U hija bażilika. Eżatt, fl-1894 saret kolleġjata. U fl-1967 saret Bazilika Minuri. Hija l-ġawra vera tan-nies tan-nadur. In-nadur huwa pjuttost kbir bħala sit, u x'vera, it-tieni l-akbar. Eżattament, in-nadur u x-xara huma t-tieni l-ikbar irħula wara, ovvjament. Ir-Rabat għandna popolazzjoni ta' ftit inqas minn 5,000 ruħ. Allora Daniel, inti kif hekk taf daqshekk fuq in-nadur? Jien għalni minn meta kont żgħir, jinteressani ħafna dak kollu li għandu x'jaqsam man-nadur, inkluż l-istorja, l-kultura, l-arti li għandna. U mbagħad meta kont l-università għażilt l-istorja bħala suġġett tiegħi, allura tal-lim ftit iktar kif għandi nirriċerka fuq l-istorja tar-raħal. U ma lil min tad-dija illum il-ġurnata hekk ġieli kollok gruppi ta' nies li forsi jkunu jridu jkunu jafu. Ikollna eżatt gruppi ta' nies li jiġu n-nadur, jiġu fl-Knisja u nieħu wkoll ħsieb l-arkivju tal-parroċċa. Allura kull min ikollu bżonn jirriċerka xi ħaġa. Jiġi jistaqsilek. Infatti illum sa jdawarni fi ftit postijiet illi għax il-Knisja hija dejjem l-ewwel post illi jilqak vera meta tmur ġo villaġġ, meta tmur ġo post. Imma mbagħad ikun hemm affarijiet oħra li għaluli ħalli f'idejk għax xa jieħdok. Ekku. Ħanduru ftit l-ewwel il-ġawra ta' parroċċa u nibda nduru ftit għax anke bħalma nagħmlu forsi x'xi wħud minn dawk il-parroċċi dejjem naslu sa fuq u nitilgħu naqra fuq il-bejt għax apparentament hawnhekk il-veduta sabiħa wkoll. L-ewwel qed issaqaf li huwa kollu tal-Azzorro Piżani. Hija l-ikbar biċċa xogħol tiegħu li teżisti fil-Gżejjer Maltin. U l-orgni inġab minn Milan fl-1897. Mbagħad kien tkabbar iktar wara. Ta' min jinnota xi ftit ukoll il-pulptu illi sar fis-60s meta l-Knisja kienet qed tinkesab l-irħam ukoll huwa oriġinali għaliex jekk tinnota ma fih tarax minn barra. Trid titla' lih minn ġol pilastru minn naħa ta' wara. Meta ġew biex jaqtaw il-pilastru kienu beżgħu li qed jarfa' il-koppla allura ma jiflaħx imma il-bennej kien kapaċissimu.
ġifi dak ta' żmien 1960. Dak huwa tas-sittinijiet, tas-sittinijiet u ġie ddisinjat mill-professur Oscar Testa. L-art tal-Maġġuri li sar fis-sebgħinijiet ukoll meta kien inqala l-art tal-antik. U jekk nimxu ftit lejn il-kor, naraw l-insinja tal-Bażilika li huma l-umbrellun u t-tinti n-nablu. U ovvjament iċ-ċentru ta' kollox huwa l-kwadru titolari San Pietru San Pawl, ftit qabel ma ħadu l-martirju tagħhom f'Ruma. Huwa kwadru tal-bidu tas-seklu 18 illi tpitter attribwit lil Giuseppe d'Arena. Li kien miċ-ċirku ta' Mattia Preti. Eżatt, infatti tinduna u l-istil, il-kuluri, il-dellijiet kif jaqgħu. Eżattament. U dik huwa għal min iddedikata din il-Bażilika. Bażilika. Hija l-unika parroċċa f'Malta ddedikata lil San Pietru San Pawl. Hawnhekk għandna il-vara jew l-istatwa ta' San Coronato. Hija differenti minn kull statwa oħra. Għaliex ġo fija jidher mill-biċċiet tal-ħġieġ hemm l-iskeletru kollu tiegħu. Dan huwa qaddis li nstab fil-Katakombi Rumani, imbagħad wasal in-nadur fis-sena 1763 u minn dakinhar sallun hawn ħafna nies fin-nadur jisimhom Coronato jew Coronata. Għalih. Il-festa ssir fit-tieni ħadd ta' Novembru kull sena. Din il-Bażilika hija legat ta' ħafna nies li matul il-mijiet ta' snin għenu mhux biss finanzjarjament imma wkoll anke biex xogħol manwali li taw kemm meta nbniet u kemm meta tkabbret u kemm meta ġiet imżejna b'dawn l-opri tal-arti kollha. Hawnhekk qegħdin naraw l-istatwa titulari illi toħroġ kull sena fid-29 ta' Ġunju. Sabiħa, qatt ma rajt statwa. Għax ovvjament aħna imdorin bil-qaddisin jew inkella statwa tal-Madonna u din hija statwa. Hija statwa tqila ħafna magħmula mill-karta pesto Marsilja fis-sena 1882. Dawra mejn. Hawnhekk għandna veduta tal-parti kbira ta' Għawdex u tal-Fliegu ovvjament u tat-Trabuntana ta' Malta. Bellezza. Jidher anke San Ġiljan, jekk qed tara dawk it-torrijiet. Iva. U qabel ma kienu nbnew it-torrijiet kienet tidher anke l-kopla tal-Karmlu tal-Belt Valletta. U f'ġurnata fejn il-viżibilità tkun tajba bħallum, kapaċi naraw sqallija minn din in-naħawx hekk. Lejn it-Tramuntana u l-Majestral ġieli anke tidher letna, olja, kollha silġ. Infatti minn hawn fl-għoli ara tidher ukoll il-mod ta' kif in-nadur hija mibnija fuq dan il-plateau. Ekku. Bil-widien. Ekku. Ma' kull naħa. Huma widien fertili ħafna illi huma mimlija ċitru. Fil-fatt madwar 70% taċ-ċitru lokali jkun smat fil-pajjiż jiġi min-nadur tal-pajjiż kollu. Mill-widien li għandna fertili. Eżattament. Mill-widien ta' Maddawra. Eżattament. Dawn il-qniepen kienu saru fl-1815 il-kappellanta ta' kizmin, skaxxjato, kien iddeċida li joffri il-Damask tal-Knisja fej kien se jiġi l-ewwel gvernatur Ingliż f'Għawdex biex jarmaw separju għalih. U n-nies tan-nadur kienu gergru ħafna għaliex qalulu ma tistax tagħti Damask ta' Knisja Kattolika lill-Gvernatur Protestant. U dan qalilhom ħallu fidi issa ngħidilkom jien x'se nagħmel. U ftit ta' xhur wara l-Gran Mastru il-Gvernatur iddeċida illi jikteb lill-Kappillan u qallu jiena nirringrazzjak ħafna ta' dak li għamilt miegħi u jekk hemm xi ħaġa li nista' nagħmilek għidli. U dan qallu iva ta' qallu għandi bżonn xi kanuni tal-bronz li madhomx intużaw ħalli ndewwibhom. Fil-fatt ġibuhom hawn in-nadur u l-qniepen saru propju hawn fil-pjazza ġie maħlul kollu mdewweb il-bronz tal-kanuni f'lejl u mbagħad filgħodu ittieħdet il-forma u kienu lesti. Bravi! Interessanti ħafna li ftit qniepen saru b'dan il-mod ġo pjazza tar-raħal flok fonderija. U bravu, kif ġiet. Ħadem b'moħħu. Il-kunċett tar-recycle. Ekku. Proset.
Għad interessanti, Leonet għand diveduta vera sabiħa u dik kappella oħra? Dik il-Knisja ġiet mibnija fl-1910 minn devozzjoni ta' wieħed saċerdot Don Giuseppe Vella, illi kien joqgħod propju faċċata tagħha, hija dedikata lill-qalb ta' Ġesù. Salluna għadha f'idejn il-familja privata tinfetaħ għan-nies kuljum u fija ssir ħafna adorazzjoni. Għandha saqaf kollu ta' Giuseppe Briffa li qed jiġi restawrat. Sabiħ. U sa fejn se toħodni għad li hawn? Issa se ninżlu taħt il-pjazza fis-sotterran hawnhekk għar. Għax ovvjament in-nadur huwa mibni fuq il-ġebel tal-qawwi ta' fuq, fuq il-blat tal-qawwi, li huwa b'saħħtu però fih ħafna erien. Dan huwa wieħed mill-erien naturali li hawn taħt il-pjazza illi fit-tieni gwerra dinjija ġie modifikat bħala shelter. Okej, u hija taw. U tista' tinżel għalih minn hawnhekk. Qas qatt ma nnutajt għad il-bokka kemm il-darba ġejt in-nadur għall-isfel għal warajk. Ġibiri da naturali, mux imnaqqax. Dan huwa nqar naturali li imbagħad ovvjament hemm ġew żdiedu xi ftit ishom kmamar biex kull familja jkollha isu kamra li hawn erba' entraturi għal dan il-shelter jawar. Tlieta fit-toroq pubbliċi, wieħed fil-pjazza u tnejn fit-toroq tal-qrib u ieħor f'dar privata. Naturali u bħala ġifiri qed naranka l-ilma niżel u. Eżattament, jibqa' niżel anka fis-sajf għaliex l-ilma jibqa' dejjem minn ġol blat. Kemm hu sabiħ is-saqaf. Ħafna, isu tal-presepju. Ħafna, ħafna daħl vera isu. Dawk huma ishom kmamar fejn imbagħad in-nies kulħadd kien joqgħod fil-parti tiegħu waqt il-ħbit mill-lajr. Ħirġina. Ħirġin. Kont qed nieħu gost hawn sħan hemm bart hemm fuq sabiħa u nibqgħu naqraw. Ħafna tista' tibqa' kemm trid anke ġurnata. Però hawn cozy. Noħorġu. Għax vera kif issek ħadd toħroġ u ħadd iltaqa' ma' dik il-kesħa. Il-kesħa hu. Dinja binja restawrata ftit ta' snin ilu, hija kienet dar privata u tħalliet biex illuni għall-qasam tal-Mużew tal-Bniet fin-Nadur. Kien propju f'dan ir-raħal li twaqqaf il-Mużew ta' Dun George Preka l-ewwel darba f'Għawdex fl-1915. Anke kien jiġi San George Preka meta kien jiġi jgħix in-Nadur għal xi ġranet kien joqgħod propju hawnhekk. Għax hawnhekk issa qed nibda n-nota vera għad għandek għall-Grazzja Talla ftit djar vera. Ftit djar antiki, eżattament. Antiki u x'hekk. Din kienet l-ewwel dar parrokjali li nbiniet fl-1882 fi żmien il-Kappellan Don Juan Camilleri, ta' qabilha kienet dik id-dar parrokjali. Okej, ara dik x'gallerija t'għandha. Eżattament, dik hija dar tas-seklu 19. Imbagħad fl-1950 meta l-Arċipriti bdew isiru kollha mir-raħal bdew joqogħdu fid-dar tagħhom, allura din sfat bla użu. Madwar 25 sena ilu, ċertu Michael Grima li kien għallim fl-iskejjel primarji, kellu kollezzjoni vasta ħafna ta' oġġetti memorabilja marbuta mal-qasam marittimu u ddeċida li jagħtihom donazzjoni lill-parroċċa. U l-parroċċa għamlithom bħala mużew f'dan il-post li ser innaraw dan. Tajjeb, proset. Proset, għax hekk issa anka tutturizza l-istorja. Ekku, ekku. Ekku. Kemm jisabi. Dini għall-entratura. Għaw ftit memorabilja mhux ħażin. Ekku. Din kienet kollha fid-dar tiegħu personali. F'din il-kamra u forsi l-iktar ħaġa li fija valur fl-opinjoni tiegħi għaliex hawnhekk għaw il-firma tal-Prim Ministru Ingliż ta' żmien il-gwerra, Sir Winston Churchill. X'kien jagħmel hu ġifieri kif għandu kif kellu din il-kollezzjoni kollha? U qatta ħajtu jikkorrispondi ma' ex Baħrin Ingliżi u jmurru personalment il-port il-kbir u jittallab għanuża dik il-kelma biex jieħu affarijiet minn fuq vapuri u għaw affarijiet vera rari u interessanti. Ħafna.
ikunu jafu bih dan il-mużew u qas ideja ma kellin? Eżattament, ħafna nies li jiġu għaw ikunu ġew propju għax interessom l-istorja marittima. Jiġu diversi barranin, speċjalment Ingliżi u Amerikani, jew li kienu jiservu huma fuq dawn il-vapuri jew inkella l-ġenerazzjonijiet ta' warajhom biex jaraw il-familjari tagħhom fejn kienu jiservu. Imma mbagħad il-mużew għandu xi jumejn jew tlieta fil-ġimgħa fejn jkun miftuħ għall-pubbliku u jkun hawn nies li fuq u jinteressaw irbieħhom ukoll. Mela, il-mużew marittimu ġon Nadur. Għata għadek la wulem missib xie binjiet antiki, ma hittama di għat li kienet... Din kienet forġa tal-ħaddit tradizjonali fej kien jirċivi kull tip ta' xogħol tan-nies min irid isewwi borma, min irid jaħdem ċappetta għall-bib, pereżempju jew xi serratura. Ovvjament hija binja antika, ma nafux kemm tmur lura ma żgur li mis-seklu 18 bejn wieħed u ieħor. Ħasra li dan ix-xogħol tal-ħaddit illum spiċċa u l-binja baqgħet f'dan l-istat. Min jaf dik ikun tiġi restawrata u tkun preġu għan-Nadur. Eżatt, eżatt, tkun parti integrali mill-istorja tar-raħal. Din kienet il-binja fejn fetħet l-ewwel skola tal-Gvern Fawdex minn barra Rabat fl-1842. Kemm ħelwa, issa x'hemm fiha? Fija wara kien sar imbagħad bar fi żmien, illum xtra tal-parroċċa u hija użata bħala kappella għall-adorazzjoni tas-sagrament. Fit-tieni parti tal-programm se nżur it-torri ta' Kenuna, nieqaf nieħu bukkun u selfie. U nispiċċa b'waħda mill-aktar veduti żbieħ li wieħed jista' jgawdi f'Għawdex. Ħajja waħda qalb inni.